Fil-parlament, il-Prim-Ministru tkellem dwar kif il-ħidma tal-Gvern fl-aħħar 3 snin u nofs iffukat fuq it-tkattir tal-ġid fosthom bil-ħolqien ta' iżjed postijiet tax-xogħol. Postijiet tax-xogħol li taħt dan il-Gvern żdiedu bi 22,000 kontra dak li kien jippretendi li jilħaq il-Gvern ta' qabel. Aħna konna ambizzjużi u t-targis sa 2020 il-ħaqnihom issa. Diġà għaddejnihom 4 snin qabel u aħna qabżuhom bil-kbir. Għax irridu l-poplu Malti ikollu l-aqwa livell tal-għajxin fl-Ewropa u l-livell tal-għajxin jibda bl-ekonomija u bix-xogħol sul-President. Dan il-Gvern daħħal miżuri biex ma jkunx hemm iżjed żgħażagħ taħt 23 sena fuq il-benefiċċji soċjali iżda jistudjaw, jitħarġu jew jaħdmu. Tafu llum kemm fadal żgħażagħ f'Malta tagħna illi qegħdin fuq il-benefiċċju? 18 ruħ biss fadal sul President. 18 ruħ biss fadal. 18 il-żagħżugħ u żagħżugħa taħt 23 sena biss fadal jiddependu fuq il-benefiċċji soċjali u aħna mhux ħanisri u aħna rridu nġibuhom żiro lil dawn. Rridu nġibuhom żiro għax dawn ukoll rridu nsibulhom post tax-xogħol rridu nagħtuhom id-dinjità. Dan flimkien ma l-istipendju għall-istudenti tal-Alternative Learning Program u għal dawk li jirrepetu s-sena. Miżuri li jħeġġu l-itfal u żgħażagħ jagħmlu ħilithom biex jirnexxu. Dan il-kap tal-Oppożizzjoni kien kontrihom dawn l-istipendji għax qalli m'hemmx flus biżejjed għalihom. Taf kemm ħadu flus, taf kemm ħadu nies iva sul-kap tal-Oppożizzjoni fit-texxet qabel l-elezzjoni inti qed li inti ma taqbilx li jingħataw stipendji lil persuni li jkunu qegħdin jirrepetu klassi. U minn dan il-miżura li ħad dan il-Gvern gawdew 3,000 żagħżugħ u żagħżugħa issa. Fl-istess waqt, single parents li tant kienu jsibu sfidi issa għandhom iktar opportunitajiet u inċentivi li jmorru jaħdmu, tant li minn 4 minn kull 10 issa 6 minn kull 10 huma fid-dinja tax-xogħol. Tkellem ukoll dwar kif il-budget inċentiva l-middle class. Mela il-pensjonanti li kienu jaqlaw 13,000 euro jew fuqhom f'pensjonijiet mhux middle class ħajfrankaw 500 kważi 600 euro dak li għandu x'jaqsam ma taxxa. Mela kull min jinvesti f'pensjoni privata li ħantuh 150 euro lura f'sena waħda mhux middle class dak ukoll. Mela mhumiex middle class in-nies li għandhom l-stocks fil-stock exchange u li issa jħajħdu r-refund fuq il-dividends. Mela mhumiex middle class il-first time buyers li ħajrġaw jiffrankaw il-flus din is-sena wkoll taħt dan il-Gvern sul-President.